Il-ħamis filgħodu 21 Ministru u żewġ segretarji parlamentari ħadu il-ġurament tal-ħatra bħala parti mill-Kabinett tal-Ministri f'din ir-raba' leġislatura konsekuttiva għal Partit Laburista fil-Gvern u l-15-il waħda mill-indipendenza l-hawn. Iċ-ċeremonja tmexxiet mill-President ta' Malta Miriam Spiteri de Bono kif tesiġi l-Kostituzzjoni fil-preżenza tal-Prim Ministru Robert Abela, il-Prim Ħallef Market Kuti, l-Avukat tal-Istat Chris Soler, is-Segretarju Permanenti Ewlieni Tony Sultana, is-Segretarju tal-Kabinett Ryan Spanjol u l-Kap tas-Segretarjat fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru Mark Mallija. Preżenti wkoll raba tal-Ministri u s-Segretarji Parlamentari ġodda infushom. L-ewwel li ħa il-ġurament kien id-Deputat Prim Ministru Ian Borg li kien maħtur ukoll bħala Ministru għas-Saħħa. Id-Deputat Prim Ministru ilu jservi fil-Kabinett mill-bidu fil-Gvern Laburista wara l-2013. Bħal ukoll hemm Owen Bonnici li issa nħatar bħala il-Ministru għall-Akkomodazzjoni u l-Artijiet. Membri oħrajn fil-Kabinett tal-Ministri żammew l-istess dekasteru bħal dak li kellhom fil-leġislatura li għaddiet dawn huma Michael Falzon bħala Ministru għall-Politika Soċjali u l-Familja, Anton Refalo inħatar Ministru għall-Agrikoltura, is-Sajd u l-Provvista tal-Ikel, Silvio Xkembri inħatar Ministru għall-Ekonomija, it-Teknoloġija u l-Proġetti Strateġiċi, Giulia Farrugia inħatret bħala Ministru għall-Inklużjoni u l-Volontarjat, Clint Camilleri baqa' Ministru għall-Għawdex, Miriam Dalli baqgħet Ministru għall-Enerġija, l-Ambjent u Riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir u Clyde Caruana li baqa' l-Ministru għall-Finanzi. Hemm ukoll oħrajn li kienu parti mill-Kabinett fil-leġislatura li għaddiet u issa għandhom dekasteru ġdid jew differenti. Dawn huma Byron Camilleri li issa ġie maħtur Ministru Edukazzjoni u l-Isport wara li kien responsabbli mill-Intern, Clifton Grima minn Ministru Edukazzjoni issa se jservi bħala Ministru għall-Ġustizzja, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni. Jonathan Attard inħatar Ministru għall-Ippjanar, l-Infrastruttura u x-Xogħol. Joe Etienne Abela inħatar bħala Ministru għat-Turiżmu u Chris Bonnet inħatar bħala Ministru għall-Mobilità Sostenibbli li għalkemm simili għal dak li kellu sa xahar ilu, ir-responsabbiltajiet il-ġodda tiegħu aktar jirriflettu l-prijoritajiet tal-pajjiż b'mod partikolari bil-pjan diġà fis-seħħ ta' Malta in Motion. F'dan il-Kabinett iffurmat mill-Prim Ministru issa se naraw ukoll 5 Ministri ġodda li fil-leġislatura li għaddiet kienu fil-pożizzjoni ta' segretarji parlamentari. Dawn huma Alison Zera Faċifelli li kienet segretarju parlamentari għall-Gvern Lokali issa jkollha l-istess dekasteru iżda f'livell ogħla bħala Ministru flimkien ma' xogħlijiet pubbliċi. Kate Azzopardi inħatar Ministru għall-Fondi Ewropej, id-Dialogu Soċjali u l-Protezzjoni tal-Konsumatur wara li fl-aħħar snin kien is-Segretarju Parlamentari fil-Ministeru għall-Edukazzjoni. Glenn Bedingfield inħatar Ministru għall-Intern u s-Sigurtà wara li wkoll mexxa trasformazzjoni sieħa fl-indafa pubblika. Malcolm Paul Aġużgalja li kien responsabbli mill-anzjanità attiva fih dan il-Ministeru għas-Saħħa issa sar il-Ministru għall-Arti, il-Kultura u l-Wirt Nazzjonali. Omar Farrugia se jkollu responsabbiltajiet akbar bħala il-Ministru għaż-Żgħażagħ, il-Benesseri u l-implementazzjoni tal-programm elettorali, missjoni kruċjali meħud kont li l-manifest elettorali kollu u marbut ma' indiċi biex il-miżuri iwasslu għal titjib fil-kwalità tal-ħajja tas-soċjetà. Ma' dawn ukoll jiżdiedu Chris Fern u Rozzien Kutajjar li mill-ġdid se jerġgħu jkunu fil-Kabinett. Chris Fern li serva wkoll bħala Deputat Prim Ministru issa se jservi bħala Ministru għall-Affarijiet Barranin u Ewropej, waqt li Rozzien Kutajjar inħatret għall-ewwel darba fir-rwol ta' Ministru b'responsabbiltajiet tal-ugwaljanza u drittijiet ċivili. F'dan il-Kabinett tal-Prim Ministru Robert Abela ħadu il-ġurament ukoll żewġ segretarji parlamentari. Dawn huma Deo De Battista li nħatar segretarju parlamentari responsabbli bil-anzjanità attiva u Alicia Buġija Sajd li taħt il-Ministeru għall-Ambjent, l-Enerġija u Riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir se tkun responsabbli mill-ħarsien tal-annimali. Ta' min jinnota li l-età medja f'dan il-Kabinett tal-Ministri ġdid hi ta' 47 sena bl-akbar membru ikun il-Ministru Anton Refalo li għandu 69 sena waqt li l-iżgħar hu il-Ministru Omar Farrugia ta' 31 sena li storikament ukoll sar l-iżgħar Ministru li qatt ġie maħtur f'pajjiżna. Fl-aħħar taċ-ċerimonja li ħadet madwar siegħa u kwart, il-President ta' Malta Miriam Spiteri de Bono waslet l-awguri tagħha lill-membri kollha tal-Kabinett għal iżjed ħidma sfiqa favur il-ġid ta' pajjiżna u l-poplu tiegħu.